Id-delegat tal-Labor Jason McAuliffe ħareġ jattakka lill-Kamra tal-Aħbarijiet tas-Super One u tmexxija tal-istazzjon għaliex mhux qed jirrapportawlu xogħlu. Wara l-lejda sajf Roberta Bella ġie sfurzat joħloq pożizzjoni għal McAuliffe bħala delegat speċjali responsabbli mill-implementazzjoni tal-manifest elettorali, issa l-eks segretarju ġenerali tal-Labor qed joħloq aktar pressjoni fuq il-mexxej Laburista. Sorsi qrib sew taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista spjegaw ma' Net News li l-an ta' McAuliffe huwa illi jagħmel il-ħajja ferm diffiċli għal Bella waqt li jmexxi l-Partit Laburista fin-nuqqas tad-deputat mexxej Alexa Saliba meta dan ikun medi fi Brussell. F'kitba fuq Facebook il-ħadd filgħaxija Jason McAuliffe staqsa jekk hux se jitħalla jagħti r-riżultati fit-tiġdid intern tal-Labor u insista li hemm nuqqas ta' aħbarijiet dwar x'qed jagħmel u dan għandu jaraħ min qed imexxi. U affakkar li taħt din l-amministrazzjoni Laburista hemm diversi proġetti li waqgħu lura bħal villaġġ tal-Karnival, it-trakka tal-karozzi u l-korza taż-żwiemel, kollha wedi li l-Labor ilu jagħmel b'mod ripetut u laqgħat ma jwettaq. Botta ċara u tonda l-Ministru responsabbli mill-manifest elettorali Stefan Zrinzo Azzoppardi illi taħtu skont Jason McAuliffe dawn huma proġetti kapitali mwaħlin u lil poplu jixraqlu aħjar. Naf il-waqt illi minkejja li Roberta Bella qal illi s-servej tal-Molto Today mhux korrett, ġewwa li l-Partit Nazzjonalista ma jinsabx fuq quddiem, Jason McAuliffe saħaq illi s-sondaġġi ma jikdbux u li jkun hemm min jieħu għalih għax skontu qiegħed jitkellem ċar. Huwa tem jgħid li l-uffiċċju li ngħata jiddependi fuq id-direzzjoni li se jieħu l-Labor u l-Gvern attakki u botti fil-konfront tal-Ministri u propju l-Prim Ministru Roberta Bella kif finalment saħaq illi dal-Gvern għandu bżonn leadership kullimkien.